Da kien l-ewwel kunsill għall-affarijiet barranin li jiena attendejt bħala Ministru responsabbli issa minn dan il-qasam. Kien hemm diversi temi primarjament imma l-attenzjoni fuq dak li qed jiġri fl-Ukrajna fejn anke aħna bħala pajjiż Malta rriaffermat il-pożizzjoni tagħha illi nikkundannaw bla riservi l-atroċitajiet illi qegħdin naraw u nikkoperaw anke issa fl-implementazzjoni sħiħa tas sanzjonijiet illi ġew allura deċiżi u nħarsu l-qudiem anke għal iżjed diskussjoni issa ser ikun qiegħed jiġu diskuss is-sitt pakkett ukoll ta' sanzjonijiet. Spjegajt ukoll il-pożizzjoni tagħna dwar il-ħidma tal-ambaxxata illi għandna ġewwa Moskow. U allura l-importanza illi l-ambaxxata Maltija tibqa' tiffunzjona u dan fir-rigward ta' stennija li bħal magħmlu pajjiżi oħrajn inkeċċu uffiċjali mill-ambaxxata Russa f'Malta. U tajt l-ispjega tagħna minħabba allura iċ-ċokon u l-limitazzjonijiet illi aħna għandna f'dan ir-rigward. Kien hemm diversi temi oħrajn, primarjament ukoll għada ġewwa l-Libja, u allura hemmhekk Malta dejjem tagħmel pożizzjoni ċara dik illi aħna nistennew li jkun il-poplu Libjan f'elezzjonijiet ħielsa illi allura jiddeċiedi lil min jixtieq imexxih. U allura inħarsu l-qudiem anke f'dak ir-rigward waqt li qed inkomplu nsegwu dak illi għaddej.